Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta qed jospita werja ta' xogħlijiet ta' muniti u skultura mill-artist kontemporanju Noel Gallia Bazin bħala parti minn sensiela ta' esibizzjonijiet mill-Bank of Valletta fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mit-twaqqif tal-bank stess. One News tkellem mal-iskultur Gallia Bazin bil-werja mill-isbaħ tiegħu fl-isfond li rakkontalna minn fejn beda l-interess tiegħu fl-iskultura tal-muniti. L-istorja bdiet fin-1975. Meta kont irbaħt scholarship biex immur nistudja Ruma biex nipproduċu disinji għal-muniti għax hawn Malta fin-1973 kienet fetħet Zekka, so kienet joint venture bejn il-Gvern ta' Malta u l-Ordni ta' San Ġwan u ridu l-xi ħadd biex jibda jiddisinja u jipproduċi id-disinji tal-muniti. L-artist, magħruf għal diversi xogħlijiet ta' prestiġju, spjega wkoll il-proċess fl-iddisinjar tal-muniti. Meta tibda bid-disin, l-ewwel trid tagħmel disinji li jkunu tajbin biex isiru muniti. Ġifieri toħsib ħafna affarijiet żgħar li tiżommhom f'moħħok bħala distribuzzjoni tal-metalli, se tikteb fuqhom, eċetera, eċetera. Kumbat id-disin jiġi approvat mill-board tas-Central Bank u d-disin li jiġi magħżul u mbagħad nibda naħdmu nimmudellaħ u mbagħad noħorġu mudell tal-ġibs. Minn fuq il-mudell tal-ġibs mbagħad tieħu over id-żekka illi jiġi mċekken u jsiru dies biex inħadmu l-muniti. Il-wirja retrospettiva ta' Gallia Bazin qed tkun akkumpanjata minn katalgu illustrat b'riproduzzjonijiet bil-kuluri tal-esebiti kollha l-wiri. Fi kliemu minn se jżura se jsegwi storja twila. Ħajara 47 sena ta' xogħol, ġifieri barra l-muniti u medalji li huma pratikament għal xiex studjajt jiena. Hemm l-istess teknika, però meħuda bħala espressjoni artistika pura. Ġifieri flok għandek kwadru bil-kulur fuq it-tila, għandek il-bassorilievu. L-esibizzjoni qed tkun miftuħa kuljum mit-tnejn sal-ħadd li f'nhar ta' tlieta bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar u se tibqa' miftuħa sal-ħadd 25 ta' frar li ġej.